F'sena waħda il-każi ta' vjolenza fiżika u psikoloġika rrappurtati laħqu l-eluf u ż-żewġ tipi ta' vjolenza f'pajjiżna insibuhom fl-istess livell. Fil-fatt kien hemm 1353 każ ta' vjolenza psikoloġika u 1336 każ ta' vjolenza domestika. Dan jirriżulta mir-rapport annwali tal-Kummissjoni għal Vjolenza Domestika li minnu jirriżulta wkoll li kien hemm 248 rapport vjolenza ekonomika, 100 każ u wieħed ta' abbuż sesswali u 90 każ ta' abbandun. Kif mistenni kienu n-nisa li marru jirrapportaw l-iktar każi ta' vjolenza domestika għand il-Pulizija. Minn total ta' 1107 rapporti, 942 kienu nisa u 253 kienu rġiel. Iċ-chairperson għall-Kummissjoni kontra l-Vjolenza Domestika Joe Gerada argumenta li fost ir-raġunijiet għal numri b'saħħithom f'dawk li huma rapporti hemm ukoll il-fatt li llum ħafna iktar huma konxi li m'għandhomx jaċċettaw aġir ta' dan it-tip. Naħseb li l-kampanja jagħmlu l-impatt tagħhom, in-nies il-vjolenza domestika m'għadix aktar tabu, qed noħorġuha fl-arja, qegħdin ngħidu li l-vjolenza domestika tista' tolqot lil kulħadd. Qed ngħidu wkoll li jekk inti vittma ta' vjolenza domestika mhux ħtija tiegħek. U fil-waqt li nitkellmu fuq in-numru ta' rġiel u nisa li rrappurtaw l-effetti jmorru lil minn hekk, il-ħidma tal-Kummissjoni turi li fost l-iktar milquta hemm it-tfal. Dawk li jaħsbu li l-vjolenza domestika issir mir-raġel fuq il-mara, jew ftit każijiet kultant anke mara fuq l-irġiel, u tfal qishom ma jiffiċerjawx fiha l-istorja huma żbaljati. It-tfal ikunu jafu kollox x'inhu għaddej, it-tfal ikunu qegħdin ibatu, però l-inqas li jitkellmu u l-aktar li jibżgħu. Il-Kummissjoni qiegħda wkoll taħdem fuq riċerka sabiex tkun tista' tagħti pariri sewja lill-Gvern għal liġijiet iktar utli f'dan il-qasam. Fil-waqt li mir-rapport jirriżultaw wkoll kemm kien kbir l-ammont ta' programmi ta' taħriġ li l-Kummissjoni vvarat, apparti programm vvarat mill-Unjoni Ewropea bl-isem ta' Zero Tolerance li jiffoka fuq dan it-tip ta' taħriġ. Li nista' ngħid huwa li din is-sena kienet sena mimlija ħafna taħriġ għal professjonisti kollha. Tibda mill-pulizija, komplejna anke il-ġudikatura, sena kien hemm anke taħriġ għall-ġudikatura u kien hemm esperti barranin li ġew jagħmlu dan it-taħriġ, taħriġ għas-social workers, għall-psikologi, għall-avukati u anke għall-allima. Bekk tissokta l-ġlieda kontra din il-pjaga li nsibu f'kull soċjetà iżda li qatt m'għandha tkun aċċettata.